Il-budget imressa it-tnejn filgħaxija fil-Parlament huwa mibni fuq tliet pilastri. F'konferenza tal-aħbarijiet f'Kastilja, deputat Prim Ministru Chris Fearn saħaq li l-budget tas-sena d-dieħla jrid ikompli jagħti l-ispazju lil dawk l-intraprizi li qed ikomplu jikbru b'ritmu maġġel. Fuq kollox dan kien budget soċjali li qed jagħti imbuttatura lil min mhux b'kapriċċ għandu bżonn lajnuna għax huwa vulnerabbli. Il-Ministru Chris Fearn elenka għal xita ta' miżuri li għenu mhux ftit lill-bosta nies fosthom lill-pensjonanti, iżda anke lill-tfal li jgħixu f'familji bil-paga minima. Qegħdin ukoll inżidu children's allowance lil dawk it-tfal li qegħdin ġew familji bil-minimum wage. Dawk kollha miżuri li juru l-valur tagħna ta' partijiet li jħossib il-soċjetà, fej fl-ewwel pilastru qegħdin nagħtu sprun biex min jiflaħ jiġri jiġri, min jiflaħ jikber jikber, imma mbagħad min qiegħed jibqa' lura qed intuħ l-imbuttatura, qed intuħ dik lajnuna biex ikunu soċjetà ħanina, soċjetà li tħossib in-nies. Id-deputat Prim Ministru tkellem dwar it-tielet pilastru ta' dan il-budget li jrid ikompli jagħti kwalità ta' ħajja aħjar lill-familji u fakkar li t-tieni ġurnata lif lill-ħaddiema se tagħti aktar ħin lill-ħaddiema mal-familji tagħhom. Minħaħa tiegħu il-Ministru għall-Finanzi Edward Ċikluna spjega kif dan il-budget ressaq f'kuntest fejn pajjiżna kompla jnaqqas id-dejn l-inġema minn sensiela ta' gvernijiet nazzjonalisti. Saħaq li dan il-budget qed jagħti ċans biex gvernijiet futuri ikunu jistgħu jimmanuvraw fiskalment. Fi klim ieħor il-Professur Ċikluna spjega kif bħalma diġa qed jiġri bħalissa, sena wara sena gvern jista' jaħseb f'miżuri pożittivi ferm u jimplementawhom għaliex il-qagħda ekonomika tippermetti. Il-Ministru Ċikluna qal li dan kien budget li jolqot ix-xogħol għax permezz ta' miżura importanti ħatmu se jibqa' bil-paga minima sa iktar minn sena. Ħadd f'pajjiżna ma jista' jgħid li sa jdum fuq il-minimum wage iktar minn sena. Wara sena mill-ewwel jiġi jarġa' jitla' grad u jieħu 3 euros, tgħaddi sena oħra jgħaddi 3 euros oħra. Aħna niffukaw fuq ix-xogħol.